Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela qal li tweġiba l dawk li qed jaħilfu bi gwerra hija l-kalma u li l-poplu jixtar sew jiġġudika f'serenità la darba tkun ippubblikata l-inkjesta dwar Vitals f'attività politika fil-mellieħa. Dr. Abela qal li dan pajjiż demokratiku u allura issa kulħadd se jkollu l-opportunità jisma' u jevalwa dak li se joħroġ mill-proċeduri li se jkunu pubbliċi. Fuq l-ekonomija, l-Prim Ministru mexxej Laburista qal li ma jagħmilx sens diskors dwar ekonomija mċekkna, sostna li issa hemm bżonn inħarsu lejn kwalità fl-ekonomija, xi ħaġa li qal li tista' ssir għax pajjiżna naqqas il-qatt fl-inqas livelli fl-istorja. F'dan il-kuntest semma l-aħbar li kumpanija li kienet qed tikkunsidra titlaq minn xtutna se tibqa' topera Malta u se toħloq mijiet ta' impjiegi għal ħaddiema Maltin u Awċin. Qal li ċavetta hija l-edukazzjoni u kien għalhekk li l-Gvern stinka biex se joffri korsijiet bħal dawk tal-veterinarji. Fl-istess waqt semma l-istabilità fil-prezzijiet tal-enerġija li qal li hija miżura li qed twassal biex diversi negozji jkunu jistgħu jkomplu jinvestu. Dwar l-ambjent huwa refera l proġetti fil-Mellieħa u San Ġwan imma elenka l-viżjoni tal-Gvern għall-ambjent urban ukoll. F'dan l-isfond qal illi l-Gvern ħa miżuri biex jtejjeb l-ambjent urban permezz ta' inċentivi biex ikunu restawrati proprjetajiet fil-qalba tal-ibliet u l-irħula. Semma wkoll il-proġett taż-żona tal-kunċert f'Taqali li minn fabbrika legali tal-konkrit inbidlet fi spazju miftuħ. Il-Prim Ministru qal li l-pajjiż irid jiddeċiedi jriċ Ewropa ta' paċi jew Ewropa li se tinvesti aktar fl-armi u qal li ma tistax tasal aktar fil-baxx milli tipprova ttellef fondi Ewropej għal pajjiżna. Akkuża lil Partit Nazzjonalista li fi Brussell tefattajn fuq bosta proġetti infrastrutturali b'akkużi li qed isir abbuż. Dr. Abela qal li dan ma sarx għal ġid tal-pajjiż imma x'il-Partit Nazzjonalista jemmen fil-politika tal-ħsara.